Mill-ewwel ta' Ġunju tas-sena li għaddiet sal-5 ta' Ottubru li għadda, il-Gvern ta' aktar minn 805,000 euro f'sussidju fuq il-kera f'residenzi privati mikrija qabel l-ewwel ta' Ġunju tal-1995 illi huma milquta minn żieda fil-kera stipulata minn sentenza tal-qorti. Fil-fatt, l-Awtorità ta' Djar għandha 370 applikazzjoni li minnhom 343, jiġifieri 93% tal-applikazzjonijiet diġà ġew ipproċessati. Fil-frattemp bħalissa hemm 27 applikazzjoni fi stat inizjali jew pendenti minħabba xi dokumenti nieqsa li ma ġewx sottomessi mal-applikazzjoni. 29 oħra instabu illi huma invalidi. Din l-informazzjoni tal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes waqt li kienet jirrispondi għal mistoqsijiet parlamentari. Il-maġġoranza ta' dawk li benefikaw minn dan is-sussidju kienu anzjani tal-fuq minn 65 sena. Dawn ammontaw għal 286 fil-waqt li 84 minn dawk li benefikaw kellhom inqas minn 65 sena.